L-Imħalfin u l-Maġistrati jinsabu mħasba li qed ikun hemm kritika inġusta mill-midja soċjali għad-deċiżjonijiet ta' qrati. F'laqgħa li l-Kumitat tal-Assoċjazzjoni l-Imħalfin u l-Maġistrati ta' Malta kellu mal-President Maria Luis Kolero Preka tqajmu diversi punti dwar il-Ġudikatura. Wieħed minnhom kien proprju dan, il-kritika li qed issir mill-pubbliku fuq is-social media. Il-Kumitat saħaq li għandha tkun il-Presidenza li titqies bħala l-aħjar intermedjarju kif il-Ġudikatura tkun tista' titrasmetti l-ilmenti u l-preokkupazzjonijiet tagħha lil ferat l-oħra tal-Istat. Dan sabiex ma tiġix kompromessa l-integrità tal-istess Ġudikatura. Il-Kumitat esprima tħassib tiegħu għal fatt li fuq il-medja ġieli ssir kritika inġusta għal deċiżjonijiet ta' qrati, fejn ġieli anke ssir kritika personali lil ġudikant, kritika li ssir minn nies li mhux neċessarjament ikollhom għarfien tekniku ta' dak li jkun deċiż. Għalhekk talbu lill-President sabiex meta tħoss ħtieġa tagħmel kampanja edukattiva f'dan ir-rigward, inkluż kif jaħdmu qrati. Għandu jkun hemm ukoll żjarat frekwenti minn skejjel fi qrati. Matul il-laqgħa ġiet diskussa wkoll is-sitwazzjoni preżenti dwar il-metodu kif tinħatar il-Ġudikatura. L-awtoritajiet għandhom jassiguraw li jsiru l-arranġamenti neċessarji sabiex il-Maġistrati ma jibqgħux jiġu konsidrati bħala inferjuri għall-imħalfin.